Wara soluzzjoni f'ira min-naħa tal-Kap Eżekuttiv tat Transport Malta fejn qal lin-nies biex joħorġu aktar tard mid-dar ħalli jevitaw it-traffiku, bosta persuni fuq il-medja soċjali spiċċaw jiżżuffjettaw b'dan is-suġġeriment bil-maġġoranza jgħidu li wieħed ma jistax jaqbad u joħroġ ħin iridu għax-xogħol. Nissuġġerixxi biex l-ewwel ftit sigħat ta' filgħodu inkunu aktar kawti u attenti fis-sewqan fejn nistgħu nagħtu priorità lit-trasport tal-iskejjel u fejn ikun possibbli nużaw it-toroq tagħna aktar tard u dan għal ġid u r-rispett lejn kulħadd. Matul il-jum tal-erba taħt l-istorja pubblikata fuq Facebook minn dan l-istazzjon, il-paġna kienet miżewda b'mijiet ta' kummenti kollha jikkritikaw dak li qal il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta. Uħud mill-kummenti rimarkaw li l-Gvern ta' Roberta Bela qed joħroġ b'soluzzjonijiet bla bażi waħda wara l-oħra fejn l-ewwel qalu lin-niesa biex jaqraw ktieb sakemm tirritorna l-provvista tal-elettriku, imbagħad biex nifriżaw l-iskart organiku u issa biex noħorġu mid-dar aktar tard ħalli ma neħlux fit-traffiku. It-traffiku ilu problema ewlenija għal pajjiżna għal diversi snin fejn bil-mudell ekonomiku li ħaddem il-Gvern ta' Roberta Bela wieħed spiċċa ġamjat fit-traffiku kull ħin tal-ġurnata, dan minħabba li rajna splużjoni fil-popolazzjoni u l-konġestjonijiet saru l-ordni tal-ġurnata. Aktar ma jgħaddi żmien aktar qed tkompli tikber il-frustrazzjoni lejn il-Gvern hekk kif qed ikun hawn numru kbir ta' toroq magħluqin, lokalitajiet b'muntanji ta' skart f'kull kantuniera, ilmenti li qed jaqgħu fuq widnejn torox kif ukoll skandlu wara ieħor.